jiena u business partner tiegħi konna pjanajna li niftħu dan il-gym qabel il-pandemija. Issa jew bniedem iċedi jew jibqa' jipprova. Kif wieħed jista' jara aħna komplejna bix-xogħol strutturali tagħna u llum nhar it-tnejn fetħu l-gyms u ftaħna aħna wkoll. ċertu apparat għadu ma wasalx, imma dejjem wieħed jibqa' jipprova. Aħna l-infetħu l-ġimmijiet kienet parti importanti ħafna għalina, dan huwa x-xogħol tagħna. U fl-aħħar mill-aħħar anke n-nies ikollhom fejn jiżvugaw iktar għax dil-pandemija kienet tqila jibsa fuq ħafna nies. U in a way jisibu fi training jisibu naqa ta' mistrieħ biex niftehmu mentalment. Kemm dan l-isport u kemm sport ieħor u every physical activity, ġifieri importanti ħafna li jkollu fil-ħajja tiegħu il-bniedem. Mhux ħabba l-pandemija biss, problemi ta' xogħol, problemi ta' familja, li ssib żvok fil-ħajja huwa importanti ħafna. Żvok li jkun wieħed healthy. Kelli anke klijenti li kellhom naqa' problemi mentali u ddeċidew li jibdew naqa' training miegħi wkoll. Sirna ħbieb illum il-ġurnata, sabu żvok b'ħajjithom. L-ansjetà tkissrek kif nafu, depression tkissrek. Daw il-problemi kollha mentali kollha jiġu ħabba pandemija, problemi ta' xogħol u hekk. U dan l-isport għejnhom jirrilassaw ħafna problemi mentali ġifieri.